Il-kampanja ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista bit-tema Inkomplu Niġġeddu se tilħaq il-qofol tagħha il-Ħadd 21 ta' Ġunju. Din ilha għaddejja mid-dsatax ta' Ġunju fejn bosta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex resqu l-quddiem bid-donazzjoni tagħhom. Dan fil-waqt li l-programm Pjazza kien qed jixxandar edizzjoni speċjali ta' kuljum. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi tkellem dwar il-ħidma li għaddejja biex il-Partit Laburista għal darb'oħra jerġa' jkun man-nies permezz ta' xandira diretta fuq l-istazzjon 1. Għada l-Ħadd ħajkonna l-qofol ta' din l-attività fejn ħankun qegħdin nippreżentaw dak kollu l-ġara matul il-ġimgħa, ħankun qed nippreżentaw is-somma finali, ħankun qed nippreżentaw ukoll programm interessanti, programm li jitlaq fit-3 ta' nofsinhar permezz ta' One TV u nibqgħu sejrin ukoll sa wara l-aħbarijiet. Wara l-aħbarijiet għandna intervista mal-Prim Ministru Dr. Roberta Bela u fl-aħħar nikkonkludu l-programm u nħabbru s-somma finali jekk alla jrid tkun somma tajba, somma li tagħmlilna kuraġġ, somma li tkompli tgħinna biex inkomplu niġġeddu. Din is-sena l-Partit Laburista qed ifakkar il-100 sena minn mindu twaqqaf u fuq kollox kif għandu jkompli jiġġedded biex jibqa' rilevanti. Azzopardi tenna wkoll l-appell tiegħu għal dawk li jixtiequ jagħtu sehem f'dan it-tiġdid fl-istorja tal-Partit Laburista u jkunu volontira. Huwa sostna kif it-tema Inkomplu Niġġeddu ma kienx biss ġbir ta' fondi imma hija sejħa sabiex jingħaqdu aktar persuni mal-Partit Laburista. Għaldaqstant, għada ħankunu qegħdin insejħu waqt il-programm tagħna ħanamlu sejħa għal diversi nies li jixtiequ jingħaqdu magħna u jagħtu l-għajnuna tagħhom lill-Partit fid-diversi xogħlijiet li jkollna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.